Min meta sar magħruf li minn flus il-poplu Robert Abela kien jitħallas 28,000 euro fix-xahar u mhux 17,000 euro kif kienu l-indikazzjonijiet fil-bidu, il-Prim Ministru baqa' jaħrab milli jippubblika d-dettalji tal-kuntratti u l-ħlasijiet li għal snin twal ħa mill-Awtorità tal-Ippjanar. Meta affaċċjat bid-domandi dwar din is-sitwazzjoni, l-Executive Chairperson tal-Awtorità tal-Ippjanar Martin Saliba ma rridx jikkommetti ruħu li jippubblika dawn il-kuntratti li ngħataw lil Robert Abela. Lesti li tippubblikaw il-kontratti ta' ħlasijiet u ta' xogħol li sar mal-PA minn Abela Advocates sa mill-2010 sal-ġurnata tal-lum? Jiena kek ħan nippubblika rrid nara x'inhi l-pożizzjoni tal-awtorità, nieħu l-pajri li jien neħtieġ u skont il-pajri li jkolli pajjenka legali nitkellmu fuq kuntratti ma' uffiċċju anke legali rrid nara x'inhi l-pożizzjoni tal-awtorità u skont iċ-ċirkostanzi nimxi. Il-Prim Ministru meta staqsejtu jiena personali qalli li din hija xi ħaġa pubblika. Jekk hi xi ħaġa pubblika għalfejn irridu nistaqsu naraw biex ikunu pubbliċi. Kwistjoni pubblika jew le qatt irid nara, però kif qedlek jien nixtieq inkun bħala persuna responsabbli mill-awtorità nara x'inhi l-pożizzjoni tal-awtorità f'din iċ-ċirkostanza. Grazzi. Hemm FOI request li bagħtina personali madwar 10 tim ilu li għadha ma ġietx imwieġba. It-tieni kelma li din tkun imwieġba fl-intir tagħha anke bħala dritt li għandna l-medja biex nagħmlu dan it-tip ta' request. Jiena ma kunx għadni konsapevoli minn dawn it-talbiet. Il-verità hi li d-domandi li batna l-awtorità numru ta' ġranet ilu għadhom mhux imwieġba minkejja li l-Prim Ministru Robert Abela ftaħar li dak li qed nitolbu jinsab fid-dominju pubbliku fl-istess ġimgħa fejn iddikjara li nfittxu kemm infittxu fuqu mhux se nsibu xejn. Il-kontratt se tippubblika 17,000 mal-PA? Il-kontratt ilu fid-dominju pubbliku għal snin twal. Ifittxu kemm ifittxu u ma jistgħu isibu xejn. Dominju pubbliku li akkosta kollox il-Gvern qed iżomm moħħbi mill-bqija tal-poplu li ħallas lill-Prim Ministru 28,000 euro fix-xahar għaliex skontu kien ħadem ħafna sigħat inkluż fil-weekends. Konna naħdmu sigħat mhux mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt dejjem u kien hemm okkażjonijiet fejn saħansitra tħallna biex nagħmlu x-xogħol tal-Awtorità tal-Ippjanar fil-ħdud ukoll. B'dedikazzjoni għal kwantità ta' sigħat enormi kuljum, inkluż fil-weekends. Intant meta affaċċjajna lill-Ministru li taħtu taqa' l-Awtorità tal-Ippjanar Aron Farrugia ħaħsib li jaċċerta li ma jagħtina ebda dettalji li setgħu jkomplu jitfgħu pressjoni fuq il-Prim Ministru li poġġih fil-kariga li għandu bħalissa fil-Kabinett. Lilin mill-kummenti politiċi, iva jew le, lesti pubblikom sempliċi. Lilin minn futuru l-passat lesti pubblikom? Il-poplu Malti jistenna li minn Ministru. Il-poplu Malti jistenna li minn Ministru bħali ħares il-qoddim mhux lura. Il-Prim Ministru bħalek mhux se jippubblikom qed naqblu? Kien Tajjar, Net News.